Fil-Belt Valletta tqasmu testijiet tal-breathalyzer b'xejn għall-pubbliku hekk kif qed tkompli tintensifika kampanja ta' għarfien dwar l-importanza li min se jixrob fil-festi ma jsuqx. Il-kampanja ta' għarfien qed titmexxa mill-Malta Road Safety Council fi ħdan Transport Malta, inizjattiva mill-2013 li ġġib flimkien numru ta' entitajiet differenti li għandhom x'jaqsmu mas-sigurtà fit-triq. Fosthom Transport Malta, il-Malta Red Cross, il-Pulizija u d-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa. Kif jispjega Pier Vella, il-Manager Eżekuttiv tal-Kunsill. L-għan tal-Malta Road Safety Council ismu miegħu huwa l-edukazzjoni primarjament. Aħna bħala grupp, bħala council, għandna entitajiet minn diversi associations, jiġifieri waqqa dipartimenti tal-Gvern kif tista' tara hawnhekk imdawrin bir-Red Cross, Transport Malta, l-Pulizija, ġifieri dawn kollha din aħna bħala council. Fejn intaqgħu nitkellmu id-diffikultajiet li wieħed jintaqa' magħhom. Li hemm sabiħ li m'għandniex formalitajiet, ma naqsmu l-esperjenzi tagħna u nippruvaw nkunu holistiċi bil-proposti li nagħmlu, speċjalment l-awtorità. U l-iktar ħaġa importanti li aħna nitalmu ħalli mbagħad noħorġu hemm barra iskejjel jekk hija attività bħal dan u nwasslu dak il-messaġġ li dak li jkun jgħid isma' da persuna bħalna u għandu għal qalbu ħajtu. Naħseb jiena l-ħajja l-iktar ħaġa importanti f'dan ir-rigward. Fil-fatt kien il-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq li kien ħal inizjattiva biex jimbotta l-qudiem numru ta' inizjattivi fosthom is-sistema tal-punti, iż-żieda fil-multi għal min juża l-mobile waqt li jsuq u regoli ġodda dwar il-limitu ta' kemm wieħed jista' jikkonsma alkoħol jekk se jsuq. Fl-attività fil-Belt Valletta tqassam materjal ta' għarfien fosthom breathalyzer tests, apparat li jista' jibqa' jinġabar b'xejn mill-pubbliku mill-uffiċini tat Transport Malta. Fl-attività ħareġ l-importanza li kulħadd jibqa' jżomm f'moħħu matul is-sena kollha l-importanza li ma jixrobx jekk se jsuq. Din attività li naħseb aħna fil-opinjoni tagħna għandha ssir is-sena kollha. Veru li fid-żmien tal-festi kulħadd jabbuża xi ftit mill-att ta' xorb. Aħna mill-att ta' kunsill dejjem inħeġġu n-nies li jekk ħadd tixrob il-korsa ħalli hemm, tolerance zero, veru għandna regolamenti tagħna, biżgħana mill-esperjenza li naraw, speċjalment l-inċidenti nitaqgħu magħhom. Aħna parti mill-Kunsill għandna nies minn Mater Dei wkoll. U meta tara il-konsekwenzi li jkollok meta jkollok dat tip ta' inċident għax nitkellmu fuq l-imwiet. Imma meta nitkellmu fuq l-injuries, kultant nittraskurawhom. U l-injuries huwa serji daqs kemm huma. Barra minn hekk, hija każ li inti ħatoħroġ, ħatmur toħroġ tixrob, int ħateħu gost, mekka li ħarsaq ħeġri xi ħaġa ħatamel ħafna dwejjaq u niket il dawk ta' madwarek. Jiġifieri ħadd ixorbu ħudu gost, enjoy it, biss iktar ħaġa importanti żommu l-bot mill-karozzi. Għall-attività attenda l-Ministru tat Trasport Ian Borg.